Uffiċjali pubbliċi, membri tal-korpi dixxiplinati u membri oħra tas-servizz pubbliku se jkunu koperti mill-Istat f'każ ta' kawżi ċivili kontrihom li jitwettqu fil-funzjoni pubblika tagħhom. Waqt konferenza stampa f'Kastilja, il-Prim Ministru Roberta Bela spjega li dan se jkun qed isir permezz ta' liġi ġdida li tippermetti lill-Istat jassumi r-responsabbiltà ċivili. Jekk xi ħadd se jkun qed ifittex lil xi membru tal-amministrazzjoni pubblika, partikolarment jekk l-azzjoni fil-qrati tagħna tkun waħda malizzjuża, hemmhekk l-Istat se jkun qed jidħol u jipproteġi lil ħaddiema kollha taċ-ċivil. F'dawn il-każi l-Istat iħallas danni ordnati mill-qorti, inkluż spejjeż legali f'isem l-individwu. F'każi ta' sekwestru, il-Gvern jidħol bħala garanti biex il-ħaddiema jitħallix jifendi għal rasu mingħajr paga. Sakemm dak l-att ikun sar in good faith tal darb'oħra u m'hemm ebda deċiżjoni minn qorti ta' ġurisdizzjoni kriminali li tgħid li dak l-att huwa frott ta' dolo jew frott jiġifieri ta' twettiq ta' reat kriminali. Allura anke somma li tiġi kundannata bħala kumpensa d-danni hemmhekk ukoll dik se jkun qed jagħmel kompletament tajjeb għaliha l-Istat. Apparti f'każ ta' reat kriminali, żewġ ċirkostanzi oħra li fihom l-Istat ma jkoprix lill-individwu huma meta l-azzjoni ma tkunx saret fil-funzjoni pubblika tiegħu u meta jkun hemm negliġenza serja. Il-Prim Ministru Roberta Bela qal li b'dan l-att se tkun qed issir ġustizzja ma' ħaddiema li qed jagħtu semhom b'lealtà biex il-pajjiż jimxi l quddiem. U bdew jgħidulna il-ħin kollu biex xabla mdendla fuq rasna. Għaliex hemm min jemmen illi jekk ikisser li ċivil jista' jikkollassa il-Gvern. Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard esprima l-fema li teddid li jsiru b'mod personali fil-konfront ta' persuni f'kargi pubbliċi jaffettwa mhux biss l-uffiċċju tagħhom imma s-sistema kollha. Rajna tiġri fuq persuni li presjedu tribunali bħal Tribunal Industrijali, fuq l-Avukat Ġenerali, rajna tiġri fil-konfront tal-Avukat tal-Istat, fil-konfront tal-Kummissarju tal-Pulizija u kun hemm ukoll mumenti fejn anke l-Awditur Ġenerali saħansitra ħass illi kien f'din is-sitwazzjoni. Il-Kap taċ-Ċivil Tony Sultana laqa din il-liġi għax qal li l-amministrazzjoni pubblika qed tevolvi u tersa eqreb tan-nies, iżda dan iġib miegħu aktar pressjoni u kumplessità. Pretendu illi jibqgħu jieħdu d-deċiżjonijiet bl-istess ritmu maġġel biex ilaħqu mal-operat mingħajr ma ntuhom is-serħan tal-moħħ. L-abbozz ta' liġi appjanat li għaddi mill-Parlament u jidħol fis-seħħ qabel il-waqfa s-sajf.